Li tmur tiġbor il-mediċina u toħroġ diżappuntata għaliex l-ispiżjar jgħidlek li hija out of stock kienet in-norma taħt il-Gvern preċedenti. Fl-2012 biss kien hawn il fuq minn 200 mediċina out of stock, filwaqt li dan l-aħħar il-medja kienet ta' 5 mediċini biss out of stock. F'kummenti mal-programm investigattiv NEWS.MT, il-Kap Eżekuttiv tas-Central Procurement and Supplies Unit Farrugia spjega x'wassal għal din il-bidla drastika. Fejn ftit snin ilu jew ftit xhur ilu konna nordnaw bulk orders, illum il-ġurnata qed nordnaw ordnijiet ħafna iktar regolari għal sena sħiħa. Xi jifieri dan l-istok qabel kien jiġi ammont ta' 6 xhur in-bulk, issa qed nordnaw b'mod regolari kull xahar. Allura l-ordnijiet qed ikunu iktar stabbli. Ir-raġuni ta' dik hija li ħtieġa klinika tinbidel mill-lum għal-għada. Fi kliem Farrugia parti sostanzjali tal-mertu għal dan is-suċċess għandu jmur għall-Gvern li sa mill-bidu tal-appoġġ meħtieġ biex is-sistema tirnexxi. Il-kumpaniji qegħdin iħallsu inqas penalties għax id-deliveries tagħhom qed isiru b'mod iktar regolari, kif ukoll min-naħa ta' pagamenti qegħdin sitwazzjoni ħafna aħjar għax ovvjament il-Gvern ċentrali tagħna sapport finanzjarju ħafna iktar milli kien hemm fis-snin ta' qabel. Il-Gvern kien lest li jxammar il-kmiem u jimraħ ukoll fis-swieq ġodda. Fejn qabel konna ngħidu limitazzjoni hija għax dan l-item mhux available u mhux available fuq il-swieq internazzjonali llum il-ġurnata. Dik għalina mhix soluzzjoni għax il-pazjent xorta jtien qiegħda u xorta għandu bżonn it-treatment, allura timmorru nixtruhom minn pajjiżi barranin hekk hemm bżonn nirreġistrawhom aħna ħalli l-pazjent dejjem jieqda. Ma' NEWS.MT, Farrugia fisser kif l-azzjonijiet li ttieħdu kienu drastiċi iżda f'waqthom. Li kieku ma ħadniex drastic action kif ħadna flimkien mal-entitajiet kollha li semmejt, konna nibqgħu sejrin hekk għal 10 snin li ġejjin. Bil-intervent tal-Minister li semmejt kif ukoll min-naħa tal-Finanzi li tawna injections ta' funds ikbar milli kien hemm fis-snin ta' qabel, irnexxina dik is-sitwazzjoni eredikajnija b'mod konsiderevoli.